Tnedit il-5 edizzjoni ta' Rigal bin Mħabba bil-għan li tferaħ li tfal vulnerabli dan il-miliet. L-inizjattiva sserraħ fuq il-ġenerozità tal-Maltin u Mawċin biex jagħtu rigali. Qed niġbru rigali għal xi annimali u kif ukoll għal xi tfal li m'għandhomx ġugarelli u affarijiet bħal biex jilagħbu. Akkumpanjata minn kor ta' tfal Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela flimkien ma' binta Georgia May nedew Rigal b'imħabba. Dr. Abela spjegat li l-edizzjoni ta' din is-sena tinvolvi sem attiv tal-Kunsilli Lokali bis-siġar tal-miliet jitpoġġew fl-bliet u l-irħula mit-12 sa 19 ta' Diċembru. Residenti jistgħu jħallu rigali taħt dawn is-siġar li mbagħad jinġabru jintwerew taħt is-siġra prinċipali fi Pjazza Kastilja fl-20 ta' Diċembru. Din is-sena se nkunu qegħdin ninvolvu l-itfal kollha madwar Malta u Għawdex fl-iskejjel tagħhom. Allura se nkunu qegħdin nagħmlu stedina biex it-tfal fl-iskejjel jiġbru wkoll ir-rigali tal-milied biex dakinhar fl-20 ta' Diċembru u fid-dati oħra li se nħabbru dettalji aktar dwarhom aktar il-qudiem jiġu jpoġġu r-rigal taħt is-siġra tal-milied li jew fi Pjazza ta' Kastilja. Dr. Abela selmet lil Jake Vella żagħżugħ li l-altruiżmu u l-kuraġġ tiegħu ispira lil ħafna u fakret li fl-Isptar Mater Dei se ssir kampanja speċjali li tiffoka fuq il-ġbir ta' ikel u prodotti għall-annimali abbandonati, ispirata mill-imħabba ta' Jake Vella lejn l-annimali.